Ma nistgħux nifhmu kif fis-sena 2022 jista' jkun hawn diżorganizzazzjoni daqshekk kbira fl-eżamijiet li jiddeċiedu l-futur tat-tfal tagħna. Hekk stqarret ma' Net News waħda mill-ommijiet li s-sibt filgħodu kienet fost diversi ġenituri inkwetati għat-tfal tagħhom li spiċċaw iddaħħlu għall-ewwel eżami tagħhom 30 minuta tard. Prattikament it-tfal il-bieraħ kellhom l-ewwel eżami tal-Mettek morna qabel għall-eżami kif suppost nagħmlu għax dan suppost l-istudentu jmorru 30 minuta qabel, għaddew 30 minuta li suppost jidħlu qabel it-tfal, il-eżami kellu jibqa' fid-disa ta' filgħodu sad-29 it-tfal għadhom barra. L-om komplet tispjega kif din is-sitwazzjoni komplet tħarbat lil diversi tfal li diġà kienu ansjużi biżejjed għall-ewwel eżami tagħhom. L-ewwel dan kien l-ewwel eżami tan-Nettek, jiġifieri daw it-tfal m'għandhomx idea kif inhu eżami tan-Nettek allura kienu ħafna iktar ansjużi. Pratikament dawn żiditilhom mal-ansjetà tagħhom. Il-biċċa kbira ta' tfal kellhom access arrangement. Mela ġranna l-problemi fit-talim, aħseb wara tidħol 30 minuta tard mimli ansjetà. Madankollu sfortunatament it-tfal mhux biss kellhom iħabbtu wiċċhom mal-fatt li jiddaħħlu tard, iżda wkoll mal-fatt li lanqas biss kien hemm biżżejjed invigilators u kardi tal-eżami. Milli jidher fl-iskola ta' San Benedittu jien it-tifel tiegħi partikolari kien fis-sezzjoni tal-middle school ma kienx hemm biżejjed invigilators u lanqas kien hemm biżejjed parti. Ma nistax nifhem kif fis-sena 2022 il-Mettek Board ma kienx kapaċi jissupplixxi t-tfal tagħna bil-karti tal-eżamijiet. L-om stqarret ma' Net News li dan mhux il-mod kif għandhom jitmexxew l-eżamijiet tal-Metzek, speċjalment għal fatt kif l-uffiċċji tal-bord tal-Metzek għandhom jirrispondu lil ġenituri li qed jinkwetaw fuq it-tfal tagħhom. Mela l-access arrangements huma jingħataw l-tfal li għandhom learning difficulty. Jiena dak il-ħin kont anzjuża, il-problema tiegħi hija din. Jiena ili naħdem 15-il sena bħala LSC u naf kif ikunu l-tfal qabel l-eżamijiet. U hemm it-tfal it-tifel tiegħi wkoll involut u tfal ta' sħabi. Wieħed mit-tfal partikolari huwa high flyer, però nħabba l-anxiety tiegħu spiċċaqsi għaddin l-eżamijiet aħseb wara tidħol nofsija tard. Meta ċempel il-Metzek Board kienu daqshekk pastażin li jgħidulna b'arroganza xi tidna nagħmlu, xi ġifieri xi trid tagħmel. Laqqas qatt sar dal-iżbal kif jista' jkun 2022 ma tiprintax biżejjed karti. Ma nistax nifhimha jien. Jurgen Xerri għal Net News.